Fir-Rabat ġie inawgurat proġett ta' tħaddir fi Triq Santa Rita bl-għajnuna tal-iskema Urban Greening. Dan il-proġett u wieħed mid-diversi proġetti jintiżi biex iħaddru żoni urbani fil-qalba tal-lokalitajiet. Fil-fatt permezz tal-istess skema qatt ta' kunsillijiet iwettqu proġetti ta' tisbieħ u riġenerazzjoni bl-appoġġ finanzjarju tal-Ministeru għall-Ambjent, l-Enerġija u Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir. Il-proġett tar-Rabat huwa wieħed fost dawk il-proġetti li kwalifikaw għal din l-iskema. Bil-Gvern ikopri 85% tal-ispiża biex tissebbaħ żona li hija waħda mill-aktar kummerċjali u attivi fir-Rabat. Il-proġett ġie inawgurat mill-Ministru Mirjam Dalli u s-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerraffaċivelli fil-preżenza tas-Sindku tar-Rabat Sandro Kraus. Fil-konferenza ntqal kif il-proġett tar-Rabat kien maqsum f'żewġ fażijiet. L-ewwel sar ix-xogħol ta' tisbieħ bit-tħawwil ta' aktar siġar u arbuxelli, l-installazzjoni ta' green wall u ħolqien ta' roof garden, waqt li l-fażi l-oħra kienet tikkonsisti f'infrastruttura ħadra tul Triq Santa Rita bl-installazzjoni ta' u interventi fuq is-substation u l-latrina pubblika. Il-Ministru Dalli qalet li t-twettiq ta' dawn il-proġetti qed iwasslu għal komunitajiet iżbaħ u aktar ħodor. Fil-fatt dan il-proġett u din l-inizjattiva tal-Kunsill Lokali tar-Rabat gawdiet minn inizjattiva ta' finanzjament li għamilna bħala Ambjent Malta magħlufa bħala Urban Greening fejn rajna li nkunu qegħdin ngħinu l dawk il-lokalitajiet li kellhom proġetti biex isebħu il-lokalitajiet tagħhom biex jagħmluhom aktar ħodra, aktar ambjentalment b'mod naturali sabiħ. U hawnhekk rajna kif il-Kunsill Lokali tar-Rabat uża dawn il-fondi b'mod tajjeb ħafna u litteralment biddel il-wiċċ tal-ċentru urban tiegħu. Is-Segretarju Parlamentari Zerraffaċivelli faħret l-impenn tal-Kunsill Lokali tar-Rabat li jara fil-bżonn li jsebbaħ żona urbana fil-lokalità. Permezz ta' dan il-proġett il-Kunsill Lokali tar-Rabat qiegħed jgħin sabiex żona urbana bidilha fi spazju aħdar sabiex jikkontribwixxi għaliex l-estetika tal-lokalità se tkun isbaħ aħjar imma wkoll ir-residenti se jgħixu kwalità ta' ħajja aħjar. U dan għamlu permezz ta' akkwista fondi addizzjonali il-Kunsill Lokali għamel u uża b'mod tajjeb sabiex ikunu residenti li jgawdu minn dan il-proġett sabiħ. Minatija u s-Sindku tar-Rabat qal kif bit-twettiq ta' dan il-proġett il-Kunsill rid jara li l-investiment jibqa' jiġi mantnut fil-waqt li d-Direttur ta' Ambjent Malta José Muscat qalet li dan il-proġett jagħmel parti minn katina ta' interventi oħrajn li qed isiru b'kollaborazzjoni ma' diversi kunsilli.